L-Ispettur Timothy Zammit, mit-Taqsima tas-Cybercrime tal-Pulizija Maltija, ħasem f'operazzjoni internazzjonali bħala parti minn ħidma ta' Task Force tal-Europol li tagħmel xogħol biex tidentifika vittmi u aggressuri f'każijiet ta' abbuż tat-tfal. Din l-operazzjoni waslet biex ġew identifikati 18 il-tifel u tifla u arrestati 2 aggressuri. L-Ispettur Malti spjega ma' dan l-istazzjon kif esperti minn kull pajjiż, flimkien ma' speċjalisti tal-Europol li jaħdmu fil-qasam tal-ġlieda kontra l-isfruttament sesswali tat-tfal, raw mal-580 set ta' ritratti u filmati li juru vittmi mhux magħrufa ta' abbuż sesswali tat-tfal. Konna din ġewwa sala li fiha kien hemm iktar minn 30 ruħ li huma speċjalizzati f'dan is-suġġett u hemmhekk meta inti għandek ġabra ta' nies minn madwar id-dinja li flimkien qegħdin jaħdmu fuq filmati differenti, però qegħdin jiskambjaw l-informazzjoni live, jiġifieri tintaqa' pereżempju ma' lingwa li m'intix komdu biha, hemmhekk ħaddur fuq xi ħadd li taħseb li huwa konfidenti iktar minnek fuq dik il-lingwa u ħadd ikkollabora miegħu sabiex tidentifika. Tul din l-operazzjoni li kienet it-tieni esperjenza tal-Ispettur Zammit kien hemm suspett li uħut mill-vittmi kienu Maltin. Jina personali kont involut f'każ fej at one point kena suspett li fil-filmat kienu jidru tfal Maltin. Però għabbażi tal-informazzjoni mbagħad meta ġie moddi li u analizzajtu jien, għabbażi ta' dik l-informazzjoni ddeterminajna mhux biss it-tfal li kienu jidru fih ma kinux Maltin, però wkoll wasalna biex identifikajna l-pajjiż fejn seta' kien. Fil-fatt anke blajnuna tal-kollega tiegħi mill-pajjiż ieħor fi żmien satej, jiġifieri r-risposta li kellna kienet li dawn it-tfal ukoll kienu ġew identifikati. L-Ispettur spjega kif l-etajiet tal-vittmi fil-filmati kienu jvarjaw, minn trabi sa' tfal u żgħażagħ. Innota wkoll kif l-età ta' tfal li jieħdu filmati sesswali tagħhom infushom dejjem qiegħda tonqos u appella għal aktar għarfien u attenzjoni. Li għall-pajjiż ċkejken bħal tagħna niddedikaw ċertu riżorsi għal-ġimgħatejn sħaħ sabiex ikun jistgħu jiffukaw fuq inizjattiva bħal dan, juri l-impenn li għandha l-korp tal-Pulizija fil-ġlieda kontra l-kriminalità organizzata, fil-ġlieda kontra l-abbuż tat-tfal. Dan mhux daw l-inizjattivi jieħdu ħafna effort, jieħdu ħafna xogħol. U permezz ta' dawn l-inizjattivi nkunu mhux biss qegħdin ngħinu lil dawn it-tfal, però nkunu qegħdin nikkollaboraw ma' pajjiżi oħra u nibnu l-kuntatti u nibnu n-networks meħtieġa sabiex il-qudiem ix-xogħol tagħna jsir b'mod iktar effiċenti u b'mod iktar effettiv.